Nilkom fl-introduzzjoni l-mistieden tagħna huwa Gerard Fenek, insellim lek. Sellimilkom insomma, mhux ħażin. Forsi magħruf xi ftit fi żmien il-Covid bil-paġna li kellu għad għandi, ġifieri. Għajdina naqra, sunitin tal-€5. U meta kont nintella informazzjoni ġieli kien ikolli ftit kolli minn qabel sorsi tiegħi li kienu jgħidu pereżempju isma' l-lum ħajkun hemm daqshekk każijiet. Kienu qalu li pereżempju hemm 70 każ u dawk il-każijiet ma kinux uffiċjali, ġifieri kienet xi ħaġa kienet misunderstanding. Ġifieri fejn kont iġiba l-informazzjoni? Sorsi, Intervent mill-awtoritajiet biex pereżempju isma' tibqax tagħti din l-informazzjoni. Ifhimni kelli pressjoni. L-amministrazzjoni pereżempju tal-gvern jien naf mill-Ministeru tas-Saħħa. Però darba minnhom kelli pressjoni ma nafx minn liema ministeru ġiet, però kienu anke batu għalija l-pulizija u kienu għamlu li speċi ta' interrogazzjoni għal fejn tagħti l-informazzjoni, eċetera, eċetera. Le, fimmin, dejjem ħassejt li kont responsabbli, għajmim qatt ma ħadd xi ħaġa ta' barra minn hawn jew vintage stejjer jew affarijiet, ġifieri. Tajjeb, mela nfakru lil dawk li tisegwuna jistgħu jagħmlu kuntatt magħna permezz tal-WhatsApp, u aħna mhux bħalek ma nagħtux il-€5 dalix. Ara xajn. Aħna b'xejn. Le, naħseb il-9/11 u kienet meta kienu daħlu dawk Ta' Twin Towers. ta' Twin Towers, Konti għad hemmhekk? Le ma kontx hemmhekk. Kont ma Għax ordajna delivery biex niklu naqa pizza mill-belt. Grazzi Pupi li jubatudna l-pizza għal-bot. Ta' South Street, il-Belt Valletta. South Street, il-Belt Valletta u fl-istess li għemmek jisibu l-sintku tal-Belt Valletta. Mu veru xej, jemmen għandu ċuivet għad-dar tijaj ġifiri jemxie sitt għandhom ċuivet, ġifiri. Ma laftaħta butik hotel. Dal-waqt. Mela għatajtek għadħala xo għada.